F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi lit telespettaturi li anke qegħdin jagħmlu kuntatt magħna, napprezzaw ħafna għal fatt li jżommulna l-programm ħaj kemm jista' jkun. U issa wasal il-ħin biex nitkellmu ftit għattilkom qed nieħu gost li se jkun qiegħed magħna is-Sur Kane Said li huwa l-Manager għall-Komunikazzjoni fih dan il-Fondazzjoni Lob Responsabbli għal fatt li rċevejna anki messaġġ qed nirċievu ftit messaġġi minn it-telespettaturi tagħna biex inkunu nistgħu niddiskutuhom. U dawn il-messaġġi li qegħdin nirċievu qed ikunu ta' mezz biex inkunu nistgħu ngħinu anke lil ħadd ieħor kif aħna Kane. Ninsab tajjeb, insellem-lek Angela, insellem lit-tim kollu għar niskata u nsellem lit-telespettaturi. Jiena ngħidlek grazzi anki tal-ħin li tiddedika għat-telespettaturi tagħna u naturalment għalina. Għandi messaġġ ħanaqraħu mbagħad niftħu diskussjoni minn hemmhekk. Ikkuntattjana persuna fil-fatt li għandha għall-qalba attività tal-lob tal-azzard online. Illum daħlet ħafna din fil-ħin liberu, tidħol u forsi tipprova tqatta' ftit ħin tilab. Però di il-telespettatriċi tagħna tixtieq li tistaqsi jekk operaturi u mhux obbligati li jimplementaw għodot tal-lob tal-azzard responsabbli. Aħna dejjem nitkellmu dwar lob responsabbli hawnhekk u din it-telespettatriċi tagħna naturalment qed tħossha konxja li għandu jsir xi ħaġa. Iva, operaturi tal-lob tal-azzard online, Angela, dawk li bl-Ingliż insejħulhom iGaming companies jew inkella gambling operators, iva, huma obbligati li jimxu ma' dawk li aħna nsejħulhom RG Tools, Responsible Gaming Tools, huma odot diġitali fejn persuna permezz tagħhom tingħata assigurazzjoni li l-ġukatur, il-persuna tista' tilab b'mod responsabbli, tilab f'ambjent sigur u kontrollat u hekk ikollha il-peace of mind, Angela, li qiegħda tilab f'sitwazzjoni kontrollata, f'ambjent kontrollat, f'ambjent sigur. Importanti immens. Dan huwa obbligu li kumpaniji li huma liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-lob importanti li jimxu magħhom. X'inhu huma dawn il-fatturi? Għandek odot diġitali ta' esklużjoni. Il-ġukatur jingħatalu għażla li jista' jeskludi lilu nnifsu minn dik il-website partikolari. Qabel kull darba li jidħol online. Iva, li tipprovdi l-lob tal-azzard. Il-lob casino games online, eżempju, għandek limiti fuq id-depositu. Għandek limitu fuq il-ħin. Għandek dawk li nsejħulhom timeouts, jew inkella breaks, kif nafuhom mill-lob. Dawn huma, again, kollha odot essenzjali li jiffurmaw parti mill-pakkett li kumpanija liċenzjata mal-Malta Gaming Authority tittimxi magħhom, Angela. Importanti nerġa' ngħid daw jiġu monitored Kane. Iva, importanti li kull min iħossu li isma' l-lob tal-azzard online fuq website partikolari qed tniġġiżlu l-kuxjenza, qed taffettwalu l-but tiegħu, importanti li jagħmel użu ta' dawn l-għodod li jitkellem, li jikkomunika u jekk hemm bżonn ifittex anke s-support, Angela. Ekku, ġifieri din it-telespettatriċi tagħna ngħidula jekk hemm bżonn anke tagħmel kuntatt mal-awtorità tal-lob responsabbli jew inkella ċempel fuq 1777 hemmhekk hemm il-helpline ħalli jkunu jistgħu jiggwidawha. Ħalli kemm jista' jkun la darba batitilna hija konxja anke tas-sitwazzjoni u l-problema li tkun għaddejja minnha. U dan huwa sabiħ, dan huwa l-bidu anki ta' forsi it-triq iżjed sana fejn jidħol il-lob. Ekku, importanti li mhux bil-fors ikollok problema bil-lob, mhux bil-fors tkun għaddejja mill-vizzju tal-lob eċċessiv, mill-vizzju tal-lob patoloġiku. Hemm ħafna min jilab fis-sfond ta' divertiment, fis-sfond ta' rekreazzjoni, Angela. Iżomm mal-kontrolli imma deep down jaf
at the back of his head li ismani l-ambjent online li fih qiegħed jilgħab li fih qiegħed jirriskja flusu huwa kkontrollat u sigur. Fejn tidħol il-liċenzjar? Illa li xina nemmen li alla voli qed tilab online imma ma min tkun qed tilab iridu jkunu l-liċenzjati u xek. Għandhom jeżistu miżuri? Iva, miżuri jeżistu, Angela, għandek dawn l-odot li għadni kemm semmejt, odot digitali ta' esklużjoni, timeouts, eccetera, li jiġu provduti lil kull ġukatur biex ikun jista' jagħmel użu minnhom. Imma mbagħad tista' tgħid li hemm miżuri oħra, miżuri li jipprovdu anke rikors legali għal ġukatur, Angela, fejn l-Awtorità Maltija għall-logħob isservita intermedjarju jew inkella medjatur fejn ġukatur ikollu ilment kontra il-kumpanija li l-website tagħha jilgħab fuqha u juża l-Awtorità Maltija għall-logħob l-MGA għandhom il-Player Protection Department fejn dawn il-ħaddiema iservu ta' intermedjarju għal dawn il-ġukaturi. Eżempju li jiena qed imbagħti mill-logħob eċċessiv imma xorta din il-website partikolari baqgħet tibgħatli korrispondenza tħeġġiġni biex jiena nilgħab. Iżgur għax la darba aħna nafu kif jaħdem l-internet jew inkella anki l-internet u allura jew inkella logħob intelligenti, la darba tidħol fuq il-website se tagħrifek u tibqa' tibgħatlek. Ikun hemm ilmenti oħrajn, pereżempju, il-ġukatur itella ammont fil-kont tiegħu u għal xi raġuni oħra ma jkunx jista' eżempju jiġbidhom lura l-possess tiegħu. Dawn huma kollha elementi li l-Player Protection Department tal-MGA jitlu fiha u jservu ta' intermedjarji bejn il-ġukatur li jkollu l-element u l-website il-kumpanija li tkun qed tipprovdi l-logħob tal-azzard. Angela. Kemm importanti nifhmu x'inkunu qegħdin ngħidu meta jkollna magħna lil Kane logħob responsabbli għal benefiċċju tat-telespettaturi tagħna forsi nispjegaw daqsxejn x'inhu l-kunċett tal-logħob responsabbli għax intom ma tgħidux tilabux, però ilagħbu b'responsabilità. Ara, Angela, meta l-attività hawnhekk qed nitkellmu fuq il-logħob tal-azzard tibda tieħu preċedenza fuq affarijiet aktar importanti u serji f'ħajjitna bħal huma l-familja, it-tfal tagħna, ix-xogħol, il-ħajja soċjali, l-eżerċizzju fiżiku, il-tagħlim, l-istudju, l-iskola. Meta din l-attività tibda tieħu preċedenza fuq dan kollu hemmhekk ikollok problema. Allura importanti ħafna li l-persuna tirrealizza li qed idara mal-ħajt, tirrealizza li għandha problema u taċċetta li għandha bżonn is-support. Kif dejjem ngħid, Angela, is-soċjetà tipprovdi is-support lil min ikun qed ibati bil-vizzju tal-logħob tal-azzard, għax normalment nitkellmu fuq il-vizzju ta' droga, normalment nitkellmu fuq il-vizzju tal-alkohol u il-vizzju tal-logħob tal-azzard ftit li xejn nitkellmu fuq u għalkemm huwa reali u jinsab magħna. Iva, s-soċjetà tipprovdih il-Fondazzjoni Logħob Responsabbli kif qed taraw fuq l-iskrin tipprovdi l-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777 ma mhux biss. Anke l-website tagħna www.rgf.org.mt fejn persuna tista' wkoll taċċessa iċ-chatline u forsi Angela tistħi is-sama leħena u tkun tista' tikkuntattjana l-istaff imħarret sena sħiħa permezz tal-odot teknoloġiċi. Jekk persuna tkun tixtieq li tibqa' anonima. Iva l-anonimità. Illa li xaħna qed nitkellmu mhux fuq persuni li għandhom il-vizzju biss, imma sfortunatament ibagħtu magħhom anke l-persuni tal-madwar jew il-maħbubin tagħhom. Iva l-anonimità hija assoluta, il-konfidenzjalità hija assoluta wkoll. Importanti li l-persuna titkellem mhux mal-persuni tal-madwar biss, imma speċjalment ma' persuni professjonali li joffru that extra edge
fil-proċess ta' rkupru tal-persuna. Illa li xaħna rridu ngħidu illi meta jkun hemm lob eċċessiv sfortunatament daw ikun qed joħorġu l-flus, jiġifieri ibatu għall-ewwel forsi tibda tirbaħ xi ħaġa u tieħu gost, imma mbagħad meta tkun dejjem minn taħt u iżjed ikun hemm dik il-kilba tal-lob, mhux il-persuna biss tbati, imma ibati anke kulħadd. Ekku Angela, importanti li ġukatur jimxi mal-linji gwida, jagħmel użu minn daw l-odot ta' responsabilità li qed nitkellmu fuqhom. Daw l-odot joffru assigurazzjoni, Angela, li l-lob huwa lob ġust, li hemm livell ta' randomness, kumpaniji jużaw random number generators, Angela, biex jassiguraw li l-lob huwa random li hu ġust biex ma jkun hemmx kumpanija li tmur minn fuq il-ġukatur b'mod inġust. Importanti li narfuhom dawn l-odot, narfu il-pożittiv u n-negattiv tal-lob tal-azzard bħal kull attività, Angela, li nagħmlu f'ħajjitna, u jekk inħossu lilna nfusna mnigżin nitkellmu u immorru għas-support. Kif dejjem ngħid, Angela, il-dawl fl-aħħar tal-mina qiegħed hemm għal kulħadd. U dan huwa support li jingħata anki b'xejn, jiġifieri jekk intom tafu b'xi ħadd li sfortunatament inqabad f'din ix-xibka ta' lob, importanti li titolbu l-għajnuna. Jista' jkun anke membru tal-familja, m'hemmx għalfejn ikun il-persuna illa li xkultant anke l-istess persuna li jkollha il-problema ma taċċettax li jkollha problema. Ara, Angela, biċċo għodda oħra digitali li kumpaniji jużaw bħala mezz ta' responsabilta huma li jassiguraw li t-transazzjonijiet ikunu siguri, jużaw encryption methods u li l-fond tal-ġukatur jiġi protett. Għal xiex ħanasal. Importanti li ġifir dinja miżur oħra li tittieħed. Importanti li f'ħajjitna nipproteġu l-finanzi tagħna, Angela, speċjalment f'attivitajiet li jinvolvu riskju bħalma hi l-attività tal-lob tal-azzard. Imma biex inserraħ lil ġukaturi hemm barra, inserraħ moħħ il-ġukaturi hemm barra, iva kumpaniji liċenzjati mal-Awtorità Maltija l-lob, wieħed minn dawn l-odot ta' responsabilità huma li jiġi protett il-finanzi tal-ġukatur. Gaming online kollha jkunu liċenzjati mal-Awtorità Maltija. Importanti, Iva. Tal-lob? Importanti, Iva. Jekk kumpanija ma tkunx liċenzjata, ma tkunx qiegħda timxi mal-Gaming Act, mal-liġi tal-lob hawn Malta. Jiġifieri importanti immens li kumpanija li tkun qed tipprovdi il-lob tal-azzard kemm online u kemm land-based, jekk għandek kazino partikolari li jrid jiftaħ hawn Malta u joffri dawn il-lobbiet importanti Iva li jkun liċenzjat u dan l-istess jgħod għal tombli organizzati fl-irħula u lob oħrajn. Importanti li jkun hemm il-liċenzja il-go-ahead mill-Awtorità Maltija l-lob. Sa dan it-tant wasanna kważi biex nikkonkludu qed jidher in-numru tal-helpline, però intom hemm modi differenti kif wieħed jekk hemm xi telespettaturi li jixtiequ forsi anki ikollhom aktar informazzjoni kejn naturalment ikun jista' jgwidana. Ekku li jkollok problema bil-lob ma jfissirx li għandek vizzju, Angela. Importanti li noqogħdu attenti mill-bidu, narfu li l-nfusna x'nhuma l-konsegwenzi u kif inħossu li għandna bżonn is-support immorru għas-support. Kejn, nirringrazzjak tal-informazzjoni li provdejtilna, aħna min-naħa tagħna naturalment inħeġġu t-telespettaturi kif tixtiequ li jkollkom aktar informazzjoni, hemm modi differenti kif taqbdu anki l-awtorità tal-lob responsabbli biex finalment l-għajnuna taslilkom ukoll. Nawguralek il-komplement, insomma, għada. Nawguralek għal-għada, xumbat jarġeja sal il-weekend. Ekku. Kejn, grazzi. Ħammur ħdejn Mary Grace għandha